X'inhi l-kawża tnaqqis fir-rata tal-fertilità ta' pajjiżna? Dan kien is-suġġett li tratta d-deputat gvernatur tal-Bank Ċentrali Alexander De Marco f'opinjoni fil-gazzetta The Malta Business Weekly. Fl-artiklu tiegħu De Marco nnota kif ir-rata tal-fertilità ta' pajjiżna naqset kif wieħed jistenna aktar mal-pajjiż jiżviluppa u jikber id-dħul tiegħu. Madankollu r-rata ta' 1.1 xorta hi sostanzjalment inqas mill-medja tal-ogħla kategoriji ta' żvilupp jew dħul. De Marco nnota numru ta' miżuri li tieħdu mill-Gvern biex iwieżel lil familji fi trobbija ta' wliedhom u anke biex oħrajn jibdew familja fejn semma inċentivi relatati mal-qasam tal-proprjetà li fost l-oħrajn ukoll gawda minn tnaqqis fir-rati ta' interessi fl-aħħar snin. Minkejja li dan kollu joffri għajnuna lil koppji biex ikollhom it-tfal, l-iżviluppi demokratiċi ta' pajjiżna jagħtu stampa differenti għax il-proporzjon ta' nisa bejn 18 u 36 sena fil-kategorija ta' età bl-akbar tendenza ta' fertilità naqas b'madwar 20% bejn l-1995 u l-2021. L-istatistika turi tnaqqis akbar meta wieħed jagħti ħarsa lejn dawk in-nisa fl-istess kategorija ta' età li huma miżżewġin u dawk li mhumiex. Fil-fatt fejn il-proporzjon ta' nisa miżżewġin kien ta' kważi 59% fl-1995 dan naqas għal inqas minn 28% 4 snin ilu b'nisa mhux miżżewġin jiżdiedu drastikament fl-istess żmien. De Marco jgħid li ħafna drabi l-affordabilità tal-proprjetà tkun attribwita għal dan kollu iżda nota kif l-istatistika turi żieda qawwija fl-ammont ta' persuni li xtraw proprjetà u li ma kinux miżżewġin. Allura filwaqt li esprima l-bżonn ta' aktar riċerka dwar dan, deputat gvernatur stqar li r-raġuni għat tnaqqis tal-fertilità f'pajjiżna tista' tkun waħda ta' għażliet personali tal-ħajja u waqgħat dan m'opportunitajiet ta' edukazzjoni u xogħol barra minn xtutna u nuqqas ta' komunikazzjoni intima f'dinja iżjed teknoloġika. Għaldaqstant De Marco jkonkludi li miżuri li jistgħu jittieħdu għalkemm jgħinu mhuma l-ebda bakketta maġika fid-dawl ta' tranzizzjonijiet kulturali li qed jaffettwaw il-mod illi bih is-soċjetà llum saret tgħix ħajjitha.